Issa li ġiet żvelata t-tieni kumpanija li fuqha ħarġu l-invoices folots li l-Partit Nazzjonalista irċieva minn DB Group jew sussidjarji tiegħu għal pagi tal-uffiċjali għolja, il-Partit Laburista issokta jippersisti iktar minn qatt qabel biex il-kap tal-Oppożizzjoni jippubblika l-invoices tiegħu. Qatt ma kien hawn każ ieħor fejn kap tal-Oppożizzjoni daħalu b'mod personali u nnegozja kuntratt skandaluż bħal dan ma' negozjanti għad donazzjonijiet illegali għal il-Ministru Edward Zammit Lewis. Għar minn hekk Simon Busuttil qed jinqabad f'gidba sfaċċata wara oħra li tneħħilu kull kredibilità fuq livell politiku u li anke turi ksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti saħaq Zammit Lewis. Issa ntefa' daru mal-ħajt b'serja ta' gideb. Għamel gidba illi qal pereżempju illi daw huma relazzjoni kummerċjali. Meta l-kumpanija privata tgħidlu le daw biex inħallsu il-pagi. Għamel gidba li maħax iktar minn €9,000,000 f'donazzjonijiet meta ġim giddeb minn gazzetti u anke mill-istess grupp kummerċjali illi ħadu ħafna iktar. Ġim giddeb ukoll mill-istess teżorier tal-Partit Nazzjonalista li laqqas kien jaf biha dis-sitwazzjoni. Simon Busuttil huwa falz qalet is-Sindku ta' Ħanqormi Rożjen Kutajjar. Busuttil gideb b'wiċċu minn quddiem lill-ġurnalisti meta ċaħat li rċieva donazzjonijiet ta' mijiet ta' eluf ta' euro minn DB Group. Dr. Busuttil, tikkonferma ma li f'4 snin il-Partit Nazzjonalista ħa donazzjonijiet li kważi €9,000,000 u bażikament dan riklam ħareġ fuq il-bsiet senda li qatt ma der dan u l-kumpanija qatt ma ħadet xejn lura. Issa, dawn mhux donazzjonijiet, x'ma tikkonfermax? Ma nikkonfermax €9,000,000 assolutament, din hija invenzjoni tagħkom. Imma fakret kif kienu l-istess ġurnalisti illi kixfulu l-maskla tiegħu. Saħansitra il-Mod Today rrapportat li l-valuri tal-invoices ilaħqu €600,000. Issa propju komplew jinkixfu aktar affarijiet l-unika arma li baqalu Simon Busuttil huwa l-gideb. Però jiena ħantih il-benefiċċju tad-dubju u nistieden u nisfida anzi lil kap tal-Oppożizzjoni biex jurina jekk vera daw ma kinux donazzjonijiet iżda flus li marru għar-reklamar jippubblika l-invoices ta' Sky Gourmet kif ukoll tal-healthcare. Il-problema ta' Simon Busuttil hi li ma jistax jirrispondi l-mistoqsijiet għaliex dan huwa skandlu illi jibda u jispiċċa miegħu. Jinsab waħdu u maqbud f'morsa Żieda Kutajjar. Il-kellima Laburisti saħqu li l-Partit Laburista se jkompli jippersisti biex toħroġ il-verità kollha.